La ninsabu daqstant qrib il-festa ta' San Valentinu, ma nistawx ma nagħtux ħarsa lejn ir-relazzjonijiet fit-teatru. U billi xi relazzjonijiet aktar ikunu donnom farsa, iddeċidejna li niddedikaw rokna għal relazzjonijiet fil-Fares bil-Malti. Farsa hija ġeneru teatrali li naturalment huwa ġeneru komiku, bażikament jinqeda bl-esagerazzjonijiet fil-lingwa u fil-ġestwalità biex joħloq komiċità li ħafna drabi tittieħed bħala faċli. Naturalment hemm tradizzjoni twila u hemm teknika li trid tinżamm biex il-farsa tirnexxi pereżempju. Il-farsa tiddependi fuq il-fatt li inti ma taħsibx fuq dak li qed jiġri, ma jekk xi ħadd qed isawwat lil xi ħadd ieħor u inti mistenni titħaq ma tixtieq tinkwieta li dan qed iweġġa'. Allura il-farsa pereżempju tiddependi fuq pass maġġel ħafna biex l-udjenza ma tingħatax iċ-ċans li tinkwieta taħseb jew tirrifletti fuq dak li qed isir. Issa il-farsa kellha xorti kbira fit-tradizzjoni tagħna, kienet taqbel ħafna mal-kapaċitajiet limitati li kellhom l-atturi tagħna u anki kienet tiffunzjona tajjeb fis-sistema li kienu żviluppaw. Jiġifieri minħabba illi il-farsa ġeneralment tkun qasira, ma kienx diffiċli biex titgħallimha, fiha setgħu jimprovizzaw u anki il-farsa kienet tidħol tajjeb fi programm tipiku tat-teatrin. Ħafna kumpaniji tat-teatrin ma damux ma żviluppaw il-programm tipiku, ġifieri jibdew bid-dram jew il-melodram, u mbagħad kien ikollok kummedja u jispiċċaw bil-farsa. Allura il-pubbliku kien jistenna li jkun hemm dik il-farsa li tibgħatu d-dar speċi jitħaq. L-imħabba fit-teatru Malti għall-inqas tas-seklu 19 ħafna drabi hija trattata ngħidu b'żewġ modi. Fit-teatru komiku il-farsa hija ħafna drabi relazzjoni ekonomika. Ġifieri għandek familja li trid ittejjeb il-kundizzjoni tagħha u tipprova tagħmlu permezz ta' żwieġ. Allura ħafna drabi l-imħabba fiha nnifisha hija fl-isfond biss. Fil-melodram mbagħad għandek ħafna drabi l-idea tal-imħabba miċħuda mhux mill-maħbub imma mill-familja. Sewwa ġifieri il-plott tipiku tal-melodram huwa li jkollok xebba li tħobb lil xi ħadd, però missiera ġeneralment ikun il-missiera huwa l-awtorità ma jridx li tiżżewweġ lil dan li jkun. Jew minħabba raġunijiet li jidhru ġenwini għaliex il-ġuvni ma jidirx bniedem serju, imma iktar ta' sikwit minħabba li l-missier huwa possessiv li ma jridx li bintu ikollha l-kuntentizza tagħha, ma jridx jonfoq flusu, dat tip ta' affarijiet. Allura ħafna drabi fil-melodram din tkun is-sors ta' traġedja l-kbira. Nibqgħu nsegwu relazzjoni ta' mħabba li ma tistax isseħħ sakemm aktar it-tfajla tmut qalba maqsuma. Fil-farsa, anki meta jkollna sitwazzjonijiet simili, aktarx li jagħmlu l-maħbubin huwa li jirnexxielhom jingannaw bil-missier biex jaslu fejn jridu huma. Naturalment, waħda mill-affarijiet li tuża l-farsa hija l-lob bil-lingwa. Sewwa, jiġifieri fl-iktar aspetti sempliċi għandek il-lingwa li ma tinftehimx, l-idea ta' xi ħadd li ma jismax tajjeb u dawn l-affarijiet, dawk kienu kollha affarijiet li tuża l-farsa. Fis-seklu 19 hemm viżibilju ta' xogħlijiet li għandhom il-kelma trux jew torox fit-titlu. Però ħaġa oħra li tagħmel il-farsa hija tilab bil-lingwa. Pereżempju, ħaġa li kien jagħmel Carmelo Camilleri kienet illi juża frażijiet idiomatiċi
u jaqlibhom ta' taħt fuq biex joħloq iċ-ċajt. Sewa xi ħaġa li anki llum tammira bħala ħila partikolari li ma tidirx f'awturi oħrajn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.